Il-Parlament approva t-tielet qari tal-abbozz tal-liġi li jitratta l-femiċidju fil-kodiċi kriminali. Permezz ta' din il-bidla qtil jew attentat ta' qtil li jirriżulta li jkun ta' natura femiċidjali, jiġifieri l-vittma tal-każ tkun mara jew tifla, għandu jorbot lill-ġudikanti biex jagħtu pjena ħarxa. Il-liġi tal-femiċidju se tidħol fis-seħħ wara li fi frar il-Kabinett kien approva t-tibdil meħtieġ biex dan it-tip ta' delitt jidħol fil-liġi kriminali. L-abbozz kien tressaq għad-diskussjoni fil-Parlament wara l-elezzjoni ġenerali ta' Marzu. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard spjega ma' One News li l-messaġġ li dan l-abbozz tal-liġi qed iwassal huwa li pajjiżna verament qed jaħdem favur l-ugwaljanza. Dan huwa pass importanti ħafna u jixed l-impenn tal-Gvern illi wassal messaġġ b'saħħtu kontra dawn it-tip ta' reati fejn il-vittmi huma nisa. L-abbozz li ġie maqbul bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra issa se jinbagħat lill-President ta' Malta biex wara l-firma tiegħu ikun jista' jidħol fis-seħħ fil-liġi Maltija.